Wasal fi tmiemu ir-restawr fil-kunvent ta' Sant'Ugustin li beda aktar minn 6 snin ilu biex bekk dawk li jżuru din il-binja jistgħu jaraw fdalijiet li jmorru lura għas-sena 1571 mal-bini tal-Belt Valletta. Net News żar din il-binja u ltaqa' ma' Father Leslie Gatt, provinċjal tal-Agostinjani, spjegalna kif din il-binja toffri diversi attrazzjonijiet fosthom tal-artal u anke tal-pilastri tal-ewwel knisja li nbniet ħares lejn il-port ta' Marsa Mxett u anke l-koppla li għadha wieqfa minkejja diversi snin li għaddew minn fuqha. Il-fdalijiet li qegħdin taraw warajja huma fdalijiet mill-ewwel kostruzzjoni li kellna fuq dan is-sit, ġifieri l-ewwel knisja li nbniet mal-bidu tal-Belt Valletta, knisja tas-seklu 16. Interessanti li dawn il-fdalijiet instabu taħt il-ħamrija tal-ġnien tal-kunvent. Eventwalment mbagħad il-binja l-ġdida tal-kunvent il-ġdid hija binja iktar barokka li nbniet fis-seklu 18. Għandna anki il-fdalijiet mix-xelter tat-tieni gwerra dinjija li huwa anki ta' interess partikolari. Punt ta' interess huwa wkoll il-fatt li partijiet mill-Kannirja kienu jintużaw biex jagħtu kenn lir-residenti tal-belt qabel ma tħaffer ix-xelter. Kien hemm artist partikolari Leslie Cole li fi żmien it-tieni gwerra dinjija penġa diversi xeni minn dak li kien qed jara. U fosthom hemm żewġ xeni li ipittru dak li kienu qed jgħixu n-nies hawn isfel u allura għandna ir-rappreżentazzjoni, ix-xena li penġa Leslie Cole u anki ir-replika tagħha. Ovvjament fix-xena jidhru jew fit-tpinġija jidhru l-istess arkati, l-istess statwi li għadhom hawnhekk. Kienu konservati fil-kunvent illum reġgħu ħadu posthom fejn kienu fl-ispazji oriġinali. Il-binja hija maqsuma wkoll fuq diversi livelli. Livelli li jmorru lura għall-binja tas-seklu 16 kif ukoll livelli li nbnew matul is-snin fosthom fl-1750 u kif ukoll livelli ta' meta nbena il-kunvent il-ġdid. L-ispazju jinkludi anki diversi livelli biex ngħid ġifieri għandna apparti l-interess partikolari li joħloq dan il-livell għandna anki mbagħad fdalijiet mill-Knisja l-Antika li jintużaw anki bħala sala jew l-awla manja ta' dan il-proġett. Imma għandna anki affarijiet u artefatti iktar riċenti bħal huma l-biblioteka tal-kunvent, il-kappella tal-kunvent, diversi pitturi u oġġetti oħra sagri li huma esposti anki f'dan il-bini. Il-librerija tinkludi wkoll sezzjoni li hija memorabilja ta' Rużar Briffa fejn fost oħrajn hemm esposti iċ-ċertifikati u anke it-typewriter tiegħu. Intant dawk li jżuru din il-binja jistgħu wkoll jaraw il-Kannirja fejn hemm esibizzjoni żgħira tal-festa għal dawk li jżuru din il-binja fix-xhur l-oħra tas-sena. Koll l-ispazju fejn kienu jindifnu l-patrijiet. Il-Kannirja ma kienx isservi biss għall-patrijiet, għandna kien spazju fejn kienu jindifnu anke n-nies. Kien hemm l-ispazju partikolari anke fejn kienu jindifnu l-patrijiet. Ir-restawr, bħalma irrestawrajn anke l-ispazju, irrestawrajn anke diversi artefatti li instabu jew anke biċċiet ta' skultura li instabu u ovvjament illum huwa ppreżentat b'mod aħjar anke biex jitgawda min-nies hija responsabilità tagħna anke li dan il-patrimonju nieħdu ħsiebu. Marija Borġ, Net News.